Appell biex Robert Abela ikeċċi l-Edward Zamit Lewis, il-Ministru li l-lum kulħadd jaf li kellu relazzjoni ma' Jorgen Fenech waqt li kien magħruf li l-istess Fenech huwa s-sit tal-kumpanija segreta 17 Black u l-persuna akkużata b'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Dan kien wieħed mill-messaġġi li għadda l-President ta' Repubblika Robert Aquilina tul konferenza tal-aħbarijiet li tellat quddiem il-Berċa ta' Aragona fil-Belt Valletta. Intqal li sal-lum Edward Zamit Lewis għadu ma jara xejn ħażin li huwa ħabib kbir ta' Jorgen Fenech u mill-ġdid tennew biex Edward Zamit Lewis jirreżinja mingħajr dewmien u li fin-nuqqas li għamelek min jeddu Robert Abela għandu ikeċċieħ minnu fih. Repubblika komplet li pajjiżna jixraqlu lil kariga ta' Ministru għall-Ġustizzja u l-Governanza tajba tkun okkupata minn persuna li ma tkunx assoċjat ruħa ma' individwi li dwarhom kien hemm diġà allegazzjonijiet serji. L-appell kompra lil ġimgħa l-oħra l-Prim Ministru Robert Abela iddikjara li se jkun qed iwettaq rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Aquilina kompra li issa l-Prim Ministru jrid juri li dan id-diskors ma kienx biss pożi u jrid juri li tassew ibiddel ir-rotta. La Edward Zamit Lewis ma laqax l-appell tal-poplu, l-appell tagħna biex jirriżenja Robert Abela għandu jkeċċieħ. Fin-nuqqas ta' dan, Robert Abela se jsir ħati ta' dnubiet ta' Edward Zamit Lewis. Niġbdu l-attenzjoni wkoll għal fatt illi il-Kummissar tal-Pulizija għandu sissa jimxi fuq l-istess passi li mexa fuqhom il-Kummissarju ta' qablu Lawrence Cutajar. L-ebda azzjoni fir-rigward tal-korruzzjoni li seħħet taħt u bil-protezzjoni ta' Joseph Muscat. Dan mhux aċċettabbli għalina u aħna ħaneżiġu li dan jaqaf. Robert Aquilina qal li jeħtieġ li l-Gvern u l-awtoritajiet jiddefendu l-ħaddiema iżda minflok illum qed jipproteġu lil poplu tagħna, minflok ipoġġu l-Malta l-ewwel qabel kollox qed jażlu li jkunu ħaġa waħda mal-kriminali. Dwar is-sospensjoni ta' Ian Abdilla intqal li issa l-Kummissarju ġie fi kliem Repubblika u sospenda lil Abdilla iżda din id-deċiżjoni saret tard wisq. L-appell kompla biex isir dak kollu possibbli biex noħorġu mill-lista l-griża tal-FATF u nuqqas ta' azzjoni ta' Robert Abela u l-Gvern Laburista mhumiex qed jgħinu.